Il-President Franċiż Emmanuel Macron se jmexxi lil Franza għal 5 snin li ġejjin, dan wara li rebaħ l-elezzjoni presidenzjali li saret matul il-jum tal-Ħadd. Emmanuel Macron kiseb kważi 59% tal-voti waqt li l-kandidat tal-lemin estrem Marine Le Pen ġabet ftit iżjed minn 41% tal-voti. Macron kiseb iżjed minn 18 miljun vot waqt li Marine Le Pen ġabet iżjed minn 13 miljun vot. Permezz ta' dan ir-riżultat, Macron se jkun l-ewwel President Franċiż mill-2002 wara Jacques Chirac li se jkun f'dan l-irwol għat-tieni leġislatura. Meta mqabbel mal-elezzjoni presidenzjali ta' 5 snin ilu, Marine Le Pen u l-partit tal-Lemin Estrem kellhom żieda ta' 7%. Fl-elezzjoni presidenzjali tal-Ħadd ħarġu jivvotaw 72% ta' dawk li kienu irreġistrati sabiex jivvotaw f'din l-elezzjoni. Wara li ħareġ ir-riżultat tal-elezzjoni presidenzjali, il-President Franċiż Emmanuel Macron indirizza lil partitarji quddiem it-Torri Eiffel hekk kif indaq l-innu tal-Unjoni Ewropea. F'diskors il-President Franċiż qal li huwa se jindirizza d-diviżjonijiet li hemm fil-pajjiż. Many of our compatriots voted for me not out of support for my ideas, but to block those of the extreme right. I want to thank them, and I know that I have a duty towards them in the years to come. Skont analisti din ir-rebħa ta' Emmanuel Macron qed titqies bħala rebħa għall-Unjoni Ewropea hekk kif Franza se tibqa' stat membru ta' din l-istess Unjoni. Dwar dan tkellimna mal-kummentatur dwar l-affarijiet barranin Dr. Brendan Zerafa li qal li dan huwa riżultat li se jġib l-istabbiltà. U għaldaqstant ir-rebħa ta' Macron f'dan il-kuntest kollu hija waħda li timbotta l-status quo. U toffri wkoll stabbiltà f'dawn iż-żminijiet tinċertezza li għaddejjin minnhom bħalissa. Ma' Zerafa tkellimna wkoll dwar iż-żieda tal-partit tal-Lemin Estrem ta' Marine Le Pen u anki dwar kif hemm diversi nies fi Franza li ma jippurtaħħomx mill-politika anke minħabba in-nuqqas fit-turnout. Jekk ikollok l-elezzjoni li ġejja jekk il-Farrajt jiggwadanja bejn 7 u 8%, ġifieri jispiċċaw kważi ras imbrass. U dik hija xi ħaġa inkwetanti naħseb jien, jidher biċ-ċar li Franza għandek ħafna nies li huma diżillużi mill-politika. Bosta mexxejja Ewropej ferħu lill President Franċiż Emmanuel Macron għal din ir-rebħa elettorali, fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela. Fuq Twitter, Dr. Abela awgura lil Macron għal din ir-rebħa. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Malti, Ian Borg, ukoll feraħ lil Macron u qal kif il-Gvern Malti se jkompli jaħdem mal-Gvern Franċiż fil-livell bilaterali fir-reġjun tal-Mediterran u anke fl-istrutturi tal-Unjoni Ewropea. Fuq Twitter il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen awgurat lil Macron u ħeġġet sabiex flimkien ikomplu jaħdmu għal futur ta' Franza u tal-Ewropa. Kemm il-President Ukren Volodymyr Zelensky kif ukoll il-President Russu Vladimir Putin ferħu lill-President Franċiż Emmanuel Macron.